Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti qegħdin illum ukoll niċċelebraw din l-Ewkaristija fil-mixja tagħna lejn l-Għid tal-Assunta. Hekk illum nikkontemplaw lil Marija mimlija bil-grazzja. Kif Alla l-imbierek ifawwar bil-grazzja lil Marija Om Ġesu, ejjew irroddu l-ħajr tal-grazzi kbar li huwa jagħtina, tal-imħabba li huwa jsewwab fil-qalb tagħna. Din il-grazzja, din il-ħbiberija tagħna ma' Ġesu tixxellef, anzi nistgħu nitilfuha meta aħna nagħmlu għażliet konxjej b'mod ħieles li jmorru kontra din l-imħabba. Fi kliem ieħor meta aħna nagħmlu dnub. U għalhekk ejjew flimkien nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Illum sejrin nofru l-Ewkaristija b'suffraġġju ta' Ċali Farrugia. Però ma' din l-intenzjoni jiena nixtieq nitlob għal benefatturi kollha, u allura il-kontributuri, l-edituri, dawk li b'mod jew ieħor isostnu ir-rivista djoċesana Il-Ħajja F'Għawdex. Għaliex illum qed niftakar fihom? Għax kien bħallum 75 sena ilu meta ta' qablej l-Isqof Paċ kien f'isem id-djoċesi beda jippubblika dakinhar l-editur kien Akkorsu Xerrej din ir-rivista. L-ewwel kien jisimha Għawdex, imbagħad Il-Ħajja F'Għawdex. 75 sena mingħajr tuħ. Anke din hija grazzja minn Alla l-imbierek, imma ma konniex niċċelebraw dan l-anniversarju kieku mhux għall-impenn, id-dedikazzjoni, is-sagrifiċċju li jagħmlu dawk ta' qabilna. U allura b'sens ta' gratitudni nixtieq nitlob għalihom f'din il-quddiesa. U Alla fil-provvidenza tiegħek tal-għaġeb inti ridt li l-Verġini Marija tagħti twelejt lill-awtur tal-grazzja tajtielu bħala sieħba fil-misteru tal-fidwa tagħna l-bnedmin. Lilna li qegħdin nitolbuk għatina li tiksbilna kottra ta' grazzji u twassalna għal port tas-salvazzjoni ta' dejjem. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien is-Sultan Aħab bagħat messaġġiera ma' Iżrael kollu u ġabar il-profeti fuq il-Karmel. Elija resaq lejn il-poplu kollu u qalilhom: kemm se ddumu titlajjaw min-naħa l-oħra? Jekk il-mulej u Alla, morru warajh, inkella morru wara Baal jekk kienu hu. Il-poplu ma rafx xi jieġeb. Elija qal lill-poplu: mill-profeti tal-mulej bqajt jiena waħdi, u l-profeti ta' Baal
ilaħqu mal-450 wieħed. Għatuna żewġ gniedes, ħallu l-dawn jażlu gendus għalihom u jqattuh b'xejjeġ u jqeduh fuq il-ħatab bla ma jkebsu n-nar. U jiena nħejji l-gendus liħor u nqedu fuq il-ħatab bla ma nkebbes in-nar. Intom sejħu l-Alla tagħkom u jiena insejjaħ isem il-mulej. Dak l-Alla li jwieġeb permezz tan-nar, dan ikun hu Alla. Sewwa wieġeb il-poplu kollu. Imbagħad Elija qal lill-profeti ta' Baal: għażlu l-gendus u ibdew intom, għaliex intom l-aktar filat. Intom sejħu isem l-Alla tagħkom bla ma tqabdu n-nar. Huma ħadu l-gendus illi tawhom, ħejjewh u bdew miżbieħ sa nofsinhar isejħu isem Baal u jgħidu: Baal, weġibna. Iżda ebda kelma ma kien hemm u ebda tweġiba u baqgħu jaqbżu quddiem l-altar illi kienu għamlu. F'nofsinhar Elija beda jiddieħaq bihom u jgħidilhom: għajtu bleħen ola, għax tassew Alla għandu mnejn jinsab imħasseb, jew imħabbat, jew imsiefer, inkella rieqet ħajjistembaħ. U bdew jgħajtu bleħen ola u jqattu ġisimhom skont id-drawwa tagħhom bisjuf u skiken sa ma beda jċarċar id-demm fuqhom. Għadda nofsinhar u baqgħu mitlufa sa ma wasal il-ħin tal-offerta tal-vittma. Iżda ma kien hemm ebda kelma, ebda tweġiba, ebda widen. Elija qal lill-poplu kollu: ersqu lejja, u l-poplu kollu resaq leħ. U reġa' waqqaf l-altar tal-mulej li kien iġġarraf. Elija ħadd 12 ġebla skont l-att ta' tribujiet ta' wlied Ġakob li lilu l-mulej kien qallu: Iżrael ikun ismek. U b'dan il-ġebel bena altar għal isem il-mulej. Ħaffer madwaru gandot jesa daq żewġ sjan żerrija. Qiegħed sewwa l-ħatab qatt tal-gendus u qiegħdu fuq il-ħatab. Imbagħad qalilhom: imlew 4 ġarar ilma u ferrowhom fuq il-vittma u fuq il-ħatab. Erġgħu għat-tieni darba qalilhom u reġgħu għat-tieni darba. Erġgħu għat-tielet darba reġa' qalilhom u reġgħu għat-tielet darba. L-ilma tferrex madwar l-altar u l-gandot ta' madwaru imtela bl-ilma. Fil-ħin li offru s-sagrifiċċju, il-profeta Elija ħareġ fin-nofs u għajjat: mulej, Alla ta' Abraham, ta' Iżak u ta' Iżrael, uri llum li inti Alla fost Iżrael u li jiena l-qaddej tiegħek u li dan kollu għamiltu għal kelma tiegħek. Weġibni, mulej, weġibni, ħalli jkun jaf dan il-poplu li jint, mulej, int Alla u li jint dawwartilhom qalbhom lura. U niżel nar mingħand il-mulej u ħaraq il-vittma u l-ħatab u l-ġebel u t-trab sa ma xorob l-ilma fil-gandot. U dan raħ il-poplu kollu u nxteħtu wiċċhom fl-art jistqarru: Jahwe Alla hu, Jahwe Alla hu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali: ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jienet lill-mulej: int sidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Lem tagħhom ikattru dawk li jaħtru Alla oħra. Lil dawn ma nsawwabx id-demm b'sagrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xoftejja. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Int tallimni it-triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għax qal dejjem flemintek.
ħarisni u Alla għax fejk jien nistken. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-modijiet tiegħek għallimni mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Mela f'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti, jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom imma biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewiet. Il-kelma tal-mulej. Kif qedtilkom fil-bidu tal-Ewkaristija, illum fid-djoċesi tagħna qegħdin infakru niċċelebraw il-75 sena mitwaqqif tar-rivista djoċesana Il-Ħajja F'Għawdex. U allura nixtieq nieħu l-okkażjoni biex inwassal messaġġ. Fost it-teżuri sbieħ li jagħnu lill-Għawdex tagħna hemm ir-rivista Il-Ħajja F'Għawdex li twieldet bħallum 75 sena ilu. Meta xahar wara xahar naqbad f'idejja din ir-rivista, nintebaħ kemm verament dak li jgħid il-Malti. Iż-żmien isajjar il-bajtar. Għaliex mal-medda ta' snejn din il-pubblikazzjoni rajnija tikber u tiżbieħ. Mhux biss fil-libsa u d-daqs tagħha, għaliex minn gazzetta saret rivista bil-kulur, imma wkoll fil-ħsieb u l-viżjoni li komplew jimmaturaw matul is-snejn. Għaddew 75 sena u l-vuċi tagħha ma battiex. Għal kuntrarju, għandha vuċi li issudat u beqet friska, ċara u qawwija. Hija l-unika vuċi midbuwa tal-Awċejn. Anke jekk f'paragon mal-att ta' vuċijiet medjatiċi li hawn f'pajjiżna il-leħen ta' din ir-rivista huwa tpespisa, xorta huwa leħen importanti u meħtieġ. L-ewwel nett għaliex huwa il-leħen nattejf tagħna l-Awċejn, moni bil-kisra Awċija. Mhux leħen misluf jew mixtri jew tollerat, imma il-leħen dirett tagħna. L-esperjenza tiġdilna li ħafna drabi meta biex inwasslu il-leħen tagħna ippruvajna nixtru l-ispazju fuq mezzi oħra li mhumiex tagħna, minkejja li ittallabna mhux dejjem ingħatajna dak l-ispazju fuq il-palk nazzjonali. Dan il-kuntest
jirrendi aktar bżonn juża il-ħajja f'għawdex bħala mikrofonu għall-Awċejn. Hija mikrofonu għaliex jirreġistra ġrajietna. Fil-fatt din ir-rivista tiġbor damma unika u imżewqa tal-ħajja ta' dan ir-reġjun. Imma insejħilha mikrofonu wkoll għaliex twassal il-ħsus li hemm f'dawk kollha li jgħożżu lil din il-gżira f'dak li għandu x'jaqsam mat-twemmejn, il-familja, l-edukazzjoni, ix-xogħol, il-kultura, l-ekonomija, l-isports u l-bqija. Daqskemm huwa importanti li tiġi miktuba l-istorja, daqstant ieħor huwa meħtieġ li r-rivista tkompli trawwaħ dawk l-intuwizzjonijiet u l-ħolm dwar il-ġejjieni ta' Għawdex tagħna fil-kuntest nazzjonali. Imma dan kollu ir-rivista tippreżentah minn lenti nisranija. 75 sena ilu din ir-rivista tnislet bħala għodda djoċesana. Hekk kien il-ħsieb tal-Isqof Giuseppe Paċ u tal-ewwel editur tagħha Patri Accorsio Xerri. Hekk xtaqgħet tkun il-predeċessur tiegħi l-Isqof Nikol Giuseppe Kawkej u hekk nixtieqha tibqa'. Jiena konvint li meta id-djoċesi tagħna terfa' il-pejs finanzjarju ta' din ir-rivista hija qed taqdi dmira lejn il-Vanġelu u lejn Għawdex. Fuq kollox, meta ngħinu lil poplu Għawċej jaqra u jfassal ġrajjietu mill-lenti Kristjana, aħna nkunu qegħdin inħarsu l-identità ta' gżiritna li għandha għeruq fil-patrimonju uman li joffrilna Ġesu Kristu. Nemmen li din ir-rivista taf tissokta tkun għodda tajba biex il-bċara tajba tkompli tintaġen u taġen il-kultura tagħna l-Għawċejn b'dawk il-valuri sodi li mażmien bnew il-karattru Għawċej. Biex niżgura il-ġejjieni ta' din ir-rivista, illejla sejjer imwaqqaf uffiċjalment il-Fundazzjoni Il-Ħajja f'Għawdex li bħala għan prinċipali tagħha għandha li tħares u żżomm fi stat tajjeb il-patrimonju storiku, artistiku, letterarju u kristjan tad-djoċesi ta' Għawdex. U sa fejn tista' tagħti s-sapport tagħha biex tippromovi dak kollu li jagħti identità lid-djoċesi kif ukoll lill-Gżira Għawċija u li taħdem id fejt mad-djoċesi u l-entitajiet djoċesani kif ukoll entitajiet Għawċejn u dawk li għandhom interess komuni biex iġġejb il-qudiem l-edukazzjoni, il-kuxjenza u l-għarfien u l-promozzjoni ta' dan il-patrimonju. Insellem lil daw kollha li matul dawn il-75 sena taw is-sem tagħhom favur il-ħajja f'Għawdex. Fosthom l-8 edituri, partikolarment lil dak attwali Francesco Pio Attard, lil kollaboraturi u lil abbonati li b'diversi modi iżommu ħajja
din ir-rivista li nistħajjilha dik il-kewba li tixel fuq it-tliet għoljiet. F'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino nitlob lill-Madonna tbierek il-missjoni ta' din ir-rivista dioċesana. Inresqu it-talbit tagħna lill-Alla l-imbierek. Aħna u nroddu ħajr lill-Alla għaliex għoġbu jsejħilna sa mill-bidu ta' ħajjitna f'din id-dinja biex inkunu membri tal-poplu tiegħu, nitolbuh l-għajnuna biex nibqgħu dejjem fidili għas-sejħa tagħna ta' nsara. Ibad mulej ħaddiema fil-ħsad tiegħek għax il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema huma ftejt. Ieqaf mad-djaknu Marju li dalwaqt jiġi ordinat saċerdot u maż-żewġ kandidati li jirċievu id-djakunat nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Saħħa l-fehma ta' dawk kollha li qiegħed issejjaħ biex jimxu warajk aktar mill-qrib, partikolarment fil-ħajja ikkonsagrata. U allura żejjen lil din il-Knisja bil-preżenza tar-reliġjużi erwieħ ikkonsagrati nitolbu. Qawwi qalb dawk kollha li jinsabu fil-periklu li jitilfu is-safa ta' ruhom u ta' ġisimhom biex iseħħilhom jirbħu kull ma qiegħed iħajjarhom għad-dinja tad-dnub nitolbu. Ieqaf ma' dawk kollha illi jagħtu s-sem tagħhom favur ir-rivista il-ħajja f'Għawdex, dawk kollha li għandhom impenn fid-dinja tal-komunikazzjoni biex bil-ħidma tagħhom iwasslu l-bxara tajba nitolbu. Ilqa lill-qaddej tiegħek ċali, lill-benifatturi tal-ħajja f'Għawdex, l-rabatna u l-benifatturi kollha ta' dan is-santwarju fost il-qaddisejn u l-anġili tiegħek nitolbu. Mulej Ġesu Kristu, int sejjaħt lill-apostli biex iħallu kollox u jimxu warajk u huma jwieġbu b'ħeġġa kollha għas-sejħa tiegħek. Għamel li aħna wkoll inwieġbu bl-istess ħeġġa kull darba li inti issejħilna bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu li fit-tibitek tajtna il-ħobs li nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li min jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għaldej. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu li fit-tibitek tajtna l-inbejt li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li min jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej umlu niedmu quddiemek u għamil li dan is-sagrifiċċju ikun jogħġbok. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Ilqamu lej dan is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li qegħdin nofrulek b'din it-tifkira tal-Glorjuża Verġini Marija u bil-ħidma setana tal-Ispirtu Santu għamlu sagrament tal-fidwa tagħna l-bnedmejn
biex is-sagrifiċċju li Kristu offra ħalli jħabbibna miegħek ikun għalina għajn ta' grazzja li twassalna lejn is-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l fuq, niżu ħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej mis-sirqa d-dejsa Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Veru Alla u veru bniedem, inti għamiltu il-medjatur waħdieni bejnek u bejn il-bnedmejn. Dejjem ħaj biex jidħol għalina, imma fil-pjan tiegħek ta' mħabba ridt ukoll lill-Verġni Marija, om u sieħba tal-feddej, taqdej id-dmejr ta' om fil-Knisja, dmejr ta' interċessjoni u ta' maħfra, ta' talb u ta' grazzja, ta' rikonċiljazzjoni u ta' sliem. U dan il-wirri ta' mħabba tagħha ta' om ġej biss mill-medjazzjoni sħiħa u waħdanija ta' Kristu. U minn din il-medjazzjoni dan il-wirri jikseb il-qawwa kollha tiegħu. Minħabba fek taw kollha li jemnu meta jsibu ruhom fil-hemm u fit-tiġrejb, jersqu bil-fiduċja kollha lejn il-Verġni Mqazza, jitolbuha bħala om il-ħniena Ministru tal-Grazzja. Għalhekk mal-anġeli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir flimkien intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Mbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Għaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħi bagħti bħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismej li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċej reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdawk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisew wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtejn kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll ditolbok. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Om Alla, Marija, ma' San Ġosep, mal-Apostli fil-qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Issirna li jintej fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull tritent fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Qed jaslimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Nitolbu. Issa li ħadna l-ħajja mill-lejjum tas-salvazzjoni Mulej, fiċ-ċokun tagħna nitolbuk biex bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija, bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, nintrabtu dejjem aktar ma' Kristu il-Medjatur tagħna, ħalli minn jum għal ieħor naqdu dejjem b'fedeltà aqwa il-misteru tal-fidwa tagħna u li jgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu, immorru fil-paċi ta' Kristu irroddu ħajr lil Alla. Madonna
Mulej Ġesu, għal darb'oħra inġbarna madwarek quddiem l-Ewkaristija. Jinqiegħtaw fil-preżenza tiegħek minn dan is-santwarju fil-waqt li qegħdin issegwuna minn fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni. Nitolbuk Mulej Ġesu biex din il-preżenza tiegħek tkompli tibdilna. Nitolbuk jieqaf magħna dejjem. Urina t-triq tal-missier. Nitolbuk Mulej Ġesu, fakkarna kemm inta fdana. Fakkarna dejjem li t-tajjeb jinsab fina f'kull wieħed waħda minna. Aħna li aħna maħluqin ġbija tiegħek. Fakkarna fir-responsabilità li tajtna. Li nkunu l-melħ tal-art, li nkunu id-dawl tad-dinja. Nitolbuk Ġesu għenna biex dak li jirċevejna minn għandek, din il-qdusija li tinsab ġewwa fina, din il-kapaċità nirrelataw miegħek, ma narmuwiex, ma nwarbuwiex, imma nutilizzawa. Mulej Ġesu, int ma timponix ruħek fuqna. Ma timponix lilek fuqna. Anzi, inti tħallina dejjem fil-libertà. Din libertà twassalna biex nislgħu nażluk u nistgħu nirrifjutawk. Din libertà twassalna biex nistgħu nsibu ħin għalik u nistgħu nħallu lid-dinja teħdolna l-ħin kollu. Għenna Mulej Ġesu biex immorru dejjem aktar għal dak li hu essenzjali, għal dak li jibqa' għal dejjem. Mulej Ġesu, inti wara li bagħtinna l-Ispiritu Santu u dan għamiltu wara li int tlajt fis-sema, ħallejtilna missjoni. Din il-missjoni li nkomplu l-ħidma tiegħek. Li nkomplu l-ħidma tiegħek fid-dinja. Ħallejtilna wkoll lill-Ommok Marija biex tmantnina, biex tkun magħna fit-triq. Biex mhux biss tagħtina eżempju tajjeb kif għamlet f'ħajjitha, imma wkoll tkompli tenna. Mulej Ġesu, bħalma int il-missier tak missjoni fid-dinja, qed jagħti lilna wkoll din il-missjoni. Għenna nintebħu bija, għenna nindunaw bija, għalhekk għenna nfittxuha. Winkomplu nfittxu, winkomplu noqogħdu attenti għal dak kollu li jint tgħidilna. Nitolbuk Mulej Ġesu biex meta nindunaw di l-vokazzjoni partikolari tagħna li maħniex nistennew li tkun xi ħaġa kbira, però tkun vokazzjoni sempliċi fil-ħajja ta' kuljum. Għenna naħdmu fuqha. Għenna nagħmlu l-missjoni li inti titlob minna, il-missjoni tagħna. Għenna nfittxu r-rieda tiegħek fija. Għenna nibqgħu flessibbli lejk biex immexxiha mill-Ispirtu, nibqgħu ngħixu din il-missjoni, din is-sejħa li jien tagħmlilna. Hekk Mulej Ġesu kif ninsab quddiemek fl-Ewkaristija, nixtieq impoġġilek quddiem għajnejk u quddiemek ukoll lil dawk kollha li ġew jitolbu f'dan is-santwarju. Il-dawk li xtaqu jiġu, il-dawk li qed isegwuna minn djarhom. Kun int magħhom Mulej, kun int is-serħan ta' qalbhom. Għejnhom
ikellmuk. Ejnhom ma jistħu qatt minnek. Ejnhom ma jibżgħux minnek. Lanqas jekk jinsabu fid-dnub. Għax fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. La
Ġesu, ħobs tal-ħajja. Għamel li l-Knisja tiegħek tfittex f'kollox ir-rieda tal-Missier. Ġesu, ħobs tal-ħajja. Sikket fl-adolescenti lil-ħna li jbeżżawhom u għatihom il-milja tal-ħbiberija tiegħek. Ġesu, ħobs tal-ħajja. Għati li l-żgħażagħ li jilmħu l-ġmiel tas-sejħa tiegħek ħajkunu għaddejja ta' saltnatek. Ġesu, ħobs tal-ħajja. Għati l-ispirtu tiegħek lill-arajjes, lis-seminaristi, lin-novizzi biex ilisnulek liva tagħhom bil-qalb u bil-kuraġġ. Ġesu, ħobs tal-ħajja. Dawwal lid-dubjużi, qawwi lil min tfixkel, farraġ lil min żbalja, għati lil kulħadd l-għajnuna tiegħek. Ġesu, ħobs tal-ħajja. Seddaq bil-fedeltà lil dawk li int sejjaħt biex jikkonsagrawlek ħajjithom. Ġesu, ħobs tal-ħajja. Kun int il-qawwa tal-miżżewġin biex iħobbu lil xulxin kif int tħobb il-Knisja tiegħek. Ġesu, ħobs tal-ħajja. Għamel li s-saċerdoti li jiċċelebraw l-Ewkaristija isiru jixbħuk fil-misteru tas-salib. Ġesu, ħobs tal-ħajja. Ħares lill-missjonarji tal-Evanġelu tiegħek biex aktar bnedmin jaslilhom il-ferħ tas-salvazzjoni. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ekku issa fil-waqt li nibqgħu fil-preżenza ta' Ġesu, kif aħna wkoll fil-preżenza ta' Marja, ejjew nagħmlu flimkien it-talba tal-għasar. It-tienija għasar tal-Verġini Marija. Mulej u Alla ejja ħlisni, mulej fittexeni. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, kewba tal-baħar, Om qaddisa u kbira tal-Alla, dejjem verġni bla mittifsa, bi pilena u ferħ tas-sema. Il-qalaven li bil-qima Gabriel qed isemmala,
ibdel fija l-isem teba, ħalli jerġa' slim fid-dinja. Qaċċat kull irbit lil ħatja, ġib id-dawl lill-omja kollha, bijet minna l-ħażen tagħna, niżżel fuqna il-ġid mis-sema. Uri li tassew intomna, wassal talbna quddiem Alla, li fi ħnien tutwilet minnek biex isir għalina bniedem. Verġni fost kulħadd mażula, ta' qalb ħelwa fost il-ħlejja, itlob libnek biex jatina, maħfra safa u spiritu ħlejju. Enna ngħaddu ħajja msedqa, żomna sħiħ fi triq iżgura, sa ma niksbu l-ferħ tad-dera ta' Ġesu għal dejjem miegħek. Lill-missier it-tifħir tagħna, ġieħu seta il-Kristu sidna, lill-Ispiritu Santu l-qima, seb li tlieta Alla wieħed. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Ġerusalemm mibnija bħal belt maquda ħaġa waħda, lejja tribu jitilgħu, it-tribu tal-mulej. Biskont il-liġi ta' Eżrael ifaħru isem il-mulej, għax hemm twaffqu it-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet ta' dar David. Itolbu slim għal Ġerusalemm, ħajkollhom is-slim daw kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm slim ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Minħabba ħuti u ħbiebi, ħallini ngħidlek is-slim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna, nixtieq illi jkollok il-ġid. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kemtek. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar, għal xejn jitħabtu l-bennejja. Jekk il-mulej ma jħariss il-belt, għal xejn jisar il-assis. Ma jiswilkom xejn li tbakkru jew li ddumu ma tistrieħu u li tiklu l-ħobs it-batija għax hu jipprovdi l-leżis tiegħu. Ara wirt il-mulej huma l-ulied, ħlas tiegħu u frott il-ġuf. Bħal vleġeġ fid il-ġellied, hekk huma wlied iż-żogħżija. Ħin il-bniedem li għandu l-ħorġa mimlija bihom, ma jinfixilx meta jiltaqa' mal-edewwa f'bieb il-belt. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kemtek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Imbirek Alla u Missier tagħna Sidna Ġesu Kristu, l-imlina b'kull xorta ta' barka spiritwali fi smewiet fi Kristu. Hekk għażilna fih sa minħabbel il-ħolqien tad-dinja, biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu, skont ma oġbu l-rieda tiegħu, għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mlina fil-għażiż tiegħu. Fih għandna l-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra tad-nubiet, skont il-għana tal-grazzja tiegħu li bija fawarna fil-erf u laqa l-kollu. U għarrafna l-misteru tar-rieda tiegħu, skont il-pjan li oġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda riju Kristu, kull ma hu fl-ard u kull ma hu fis-sema. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek.
Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bagħat lill-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ħin ja int Marija, għax sint emmint li saħ kull ma bat jgħidlek il-mulej. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi u xeħet għajneh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qoddim kull nisa li jibda jsejjaħ li ħin. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien, fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' drieħu, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbha. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla jiċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja bagħathom il-barra b'xejn. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fi-ħnina tiegħu. Bħalma wieħed il-missirijietna b'risq Abraham u nislu għaldejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħin ja int Marija, għax int emmint li saħ kull ma bagħat jgħidlek il-mulej. Alla Missier li jista' kollox, ried li kull nisa li faħħal lil Marija u ibnu. Insebħuħna l-luħ bit-tifħir u fiċ-ċokon tagħna ngħidulu, tidħol għalina Marija mimlija bil-grazzi. Int għamilt lil Marija kollha ħniena, għamel li dawk kollha li jinsabu fil-periklu iħossu l-ħlewwa tal-għoża tagħha ta' Int trid li Marija tkun l-om tal-familja fid-dar ta' Ġesu u Ġuseppi. Bit-talb tagħha lill-ommijiet kollha biex iħeġġu l-imħabba u l-qdusija tal-familji tagħhom. Int qawwejt il-Marija biex tieqaf ħdejn is-salib ta' ibnek u fil-qawmin tiegħu imlejta bil-ferħ. Ejn lill-bnedmin kollha fil-hemm tagħhom u wettaqhom fit-tama. Int żejjent lil Marija bil-kuruna tas-saldna tas-sema. Għamel li ħutna l-mejtin jitlu għal dejjem fil-għena tas-saldna tiegħek mal-qtajja tal-qaddisin. U jew issa fiskiet nkomplu resqu talbna lil Ġesu permezz ta' Marija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. U Alla ta' dejjem tista' kollox, intellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħ u l-ġisem lill-Verġni bla teba Marija ibna. Għamel li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjex tas-sema biex jisħinna sehem magħha fil-glorja li tajda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għal benefatturi ta' dan is-santwarju ħajjin u mejtin. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tfapalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jitti fuqhom, jisriħu fis-sliem. Amen.
nitolbu għalla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għad nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisew id-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bleda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira Marra Marija Santissima, imbierek l-imqadsa Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.